Mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-ewwel ta' Mejju tal-2004 propju 19-il sena ilu l-Maltin u l-Awċin bħala poplu wieħed iċċelebraw is-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta ma' sħubija tal-Unjoni Ewropea kienu laħqu l-qofol tagħhom fiż-żona tal-Port il-Kbir kif pajjiżna sar uffiċjalment membru tal-Unjoni Ewropea bil-bandiera ta' Malta tittajjar għall-ewwel darba ma' ġenb il-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Dakinhar Malta flimkien ma' 9 pajjiżi oħra issieħbet f'din l-Unjoni wara mixja twila u negozjati qibsin. Pajjiżna kellu wkoll jaffaċċja referendum mis-sielet sena qabel b'kampanja qalila mill-Partit Laburista li kien kontra li Malta tuħu posta mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Fit-8 ta' Marzu 2003 il-poplu Malti ivvota f'referendum nazzjonali fejn 54% ivvotaw favur sħubija fl-Unjoni Ewropea. Minaħa tiegħu il-mexxej Laburista Alfred Sant qal li l-partnership rebaħ u qal li l-uniku riżultat li jorbot u dak ta' elezzjoni ġenerali. Dan wassal biex dakinhar stess itħabbar riżultat ta' referendum il-Prim Ministru Edi Fenekadami sejjaħ elezzjoni ġenerali li konferma r-rieda tal-poplu Malti li jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Pajjiżna kien daħal formalment fl-Unjoni Ewropea propju fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 walli fis-16 ta' April tal-2003 il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami flimkien mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Joe Borg kienu ffirmaw it-Trattat ta' Sħubija fil-Greċja. Grazzi għal fondi Ewropej f'Malta matul is-snin saru ammont ta' proġetti fosthom fis-settur tas-saħħa, dak edukattiv, proġetti ambjentali u bost oħrajn. Apparti il-miljuni kbar li pajjiżna rċieva mill-Unjoni Ewropea, is-sħubija ta' Malta f'din l-Unjoni wassat ukoll biex pajjiżna issieħeb fiż-żona Ewro, it-tieni l-akbar munita fid-dinja.